Żagħżugħ ta' 27 sena sofra ġrieħi gravi wara li għall-ħabta tas-sigħat ta' tlieta wara nofsinhar kien involut f'inċident ta' traffiku f'Ħallija. Fl-inċident li seħħ fejn iċ-ċimiterju direzzjoni lejn il-Mosta kienu involuti ż-żewġ trakkijiet, wieħed tal-ġebel u l-ieħor tat-taqsima tat-tindif. Fuq il-post issejħu l-membri tal-Protezzjoni Ċivili biex joħorġu lis-sewwieq mit-tifrik. Iż-żagħżugħ ta' 27 sena min-naxxar ittieħed l-isptar Mater Dei biex jingħata l-kura meħtieġa għal ġrieħi li ġarrab. Is-sewwieq ta' trakk ieħor raġel ta' 55 sena mill-Kalkara u passiġġier ta' 46 sena minn Ħaż-Żabbar ma sofrew l-ebda ġrieħi. Raġel ta' 26 sena mwielet is-Somalja u residenti Birżebbuġa sofra ġrieħi gravi waqt argument li seħħ viċin iċ-ċentru miftuħ ta' ħalfar. Għall-ħabta tal-11 u nofs ta' 2 filgħaxija, il-pulizija ġiet informata li kien hemm bżonn l-assistenza tagħha peress li kien hemm raġel ferut. Fuq il-post waslu l-pulizija fejn mill-ewwel ħarriġ jirriżulta li nqala argument bejn żewġ persuni fejn allegatament intużat arma taqta u bil-ponta. Ir-raġel ittieħed l-isptar Mater Dei fejn kien iċ-ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji iżda mhux fil-periklu tal-mewt. L-investigazzjonijiet dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.